Don Tonino Bello, Assis u wisqof, kien magħruf bħala Assis xi ftit differenti mill-bqija. Assis li xi daqqiet kien skomdu bħal kull profeta. Ħajtu kienet imsejsa fuq is-sejħa fundamentali tal-Vanġelu. Is-sejħa li wieħed ikun qrib u jindokra il-fqar, l-imwarba u il-minsija tas-soċjetà moderna. Kienet din l-esperjenza diretta ma' l-emarġinati li kabbret l-arfin tiegħu ta' dak li hu konkret u essenzjali fil-ħajja. Kien jaf iħoss tassew fejn qed iħabbat il-bolz u x'qed iġarrab f'qalbu il-bniedem ta' triq. F'ħajtu qasam daru ma' familji li spiċċaw bla dar. Ħa pożizzjoni ċara favur Marokkini li kienu jgħixu fid-djoċeżi tiegħu u saħħansitra fetaħ xikma mara lihom fil-Veskovat. Bl-għajnuna tal-komunità ta' djoċeżi waqqaf dar għal min għaddej bil-pjaga tal-vizzju ta' droga. Fi kliemu stess, il-ktieb Marija, Donna dei nostri giorni, Marija Mara ta' Żminijietna, ġie ispirat minn frażi li kien qara fid-digriet ta' l-Appostolat tal-Lajċi tal-Konċilju Vatikan it-Tieni. U li għalih kienet frażi kuraġġuża. Marija, waqt li kienet fuq l-art, għaddiet ħajja komuni bħal tal-oħrajn kollha ħerqana għall-familja u għax-xogħol. Is-sit Lajkos għadu kemm tella fuq is-sit tiegħu il-ħsibijiet li jinsabu f'dan il-ktejjeb li issa nqaleb għall-Malti minn Francesco Pio Attard. Maqsum f'31 kapitli, kull taqsima hija iddedikata għal aspetti jew titli diversi fuq Marija. U Anja, diskrusata mimlija passjoni u ħlewwa, fl-istess ħin kuraġġuża li twaħħad ħsibiet għolja u profondi ma' oħrajn ispirati mill-għejxin dirett tal-bniedem ta' triq. Ħsibijiet li bħal ħajjet Marija huma imsejsa fuq qafas ta' ħwejjeġ konkreti. Marija, Mara ta' Żminijietna, ktejjeb li jistidinna nimxu ma' Marija biex magħha, permezz tagħha u bħala tajna ngħixu l-abbandun għar-rieda ta' Alla fil-wesħat tal-ħajja ta' kuljum. Santa Marija, Mara ta' Żminijietna. Meta tak bħala omna, Ġesu mhux biss għamlek waħda ta' din l-art bħalna, imma anka waħda tal-istess żmien għal kulħadd. Għalhekk ħadd m'għandu jattribwilek distanzi ta' ġenerazzjonijiet. Lanqas jista' jisuspetta qatt li int m'għandekx ħila tifhem id-drammi ta' żmienna. Oqgħod ħdejna mela u isma'na aħna u nafdawlek il-beżatt tagħna ta' kuljum li jitturmentaw il-ħajja moderna tagħna. Il-paga li biex qed tkun biżżejjed, lejja mill-istress, id-dubju fuq il-futur, il-biża li mhux ħajrnexxielna, is-solitudni ġewwa fina, ir-relazzjonijiet imwera, l-instabilità tal-imħabbiet, l-edukazzjoni diffiċli tal-ulied, in-nuqqas ta' ħila li nikkomunikaw imqar mal-iktar persuni eżies, il-frammentazzjoni assurda tal-ħin, it-tentazzjonijiet li jeħdulna rasna, is-swit ta' qalb minħabba il-waqat,
id-dieqa ta' dnub. Ħanħossu il-preżenza tiegħek li tiżgurana u li żied ħelwa li tgħix fi żmien kulħadd. U ħalli ma jkun hemm qatt sejħa li fiha jidwi isimna fejn taħt l-istess ittra alfabetika ma jidwix ukoll ismek u ma tinstemax twieġeb hawn jien bħal sieħba qadima tal-iskola.